Fil-jum dinija l-prevenzjoni u l-fejqan mill-isfruttament, l-abbuż u l-vjolenza sesswali fuq it-tfal, l-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal nieda l-ewwel fażi tal-istudju dwar l-impatt tat-teknoloġija fuq il-benesseri tat-tfal. Konferenza tal-aħbarijiet intqal li t-teknoloġija toffri ħafna opportunitajiet, iżda sfortunatament hemm riskju minħabba l-użu ħażin ta' dawn it-teknoloġiji l-ġodda li jistgħu ħallu impatt qawwi fuq il-ħajja tat-tfal. F'kummenti ma' Net News il-Kummissarju għat-Tfal Antoinette Vassallo qalet li din ir-riċerka se tipprovdi informazzjoni konkreta dwar l-impatt li qed tħalli t-teknoloġija u l-midja soċjali fuq it-tfal. Dan apparti li spjegat li t-teknoloġija qed toħloq stress mentali. U r-riċerka ħadd turi wkoll l-impatt li qed ikun hemm fit-teknoloġija fuq it-tfal tagħna u ż-żgħażagħ tagħna. U din il-ġurnata nemmen illi nagħmlu awareness ukoll illi jista' jkun hemm ukoll abbuż sesswalment li jista' jsir online mingħajr ma tfal biss jindunaw. Allura importanti illi din ir-riċerka nkunu nafu eżatt it-tfal fejn qegħdin jidħlu kemm it-tfal qegħdin jagħmlu użu minnha għaliex nafu biċ-ċert li hemm ħafna tfal qegħdin jagħmlu użu minn età żgħira. Apparti minn hekk hija qalet li permezz ta' din ir-riċerka se joħroġ aktar minn qatt qabel il-ħtieġa li jkun hawn aktar kampanji tarfin dwar l-użu tat-teknoloġija fost it-tfal. Nisperaw illi din ir-riċerka tkun tista' tina iżjed informazzjoni konkreta għaliex fuq kollox il-xisima tagħna l-obbligu tagħna hu li aħna nagħmlu mhux biss għarfien, imma nagħmlu wkoll għarfien ta' preventazzjoni u nagħmlu t-tfal tagħna biex iqogħdu attenti meta huma jidħlu fil-midja soċjali meta jużaw it-teknoloġija. L-esperti esprimew tħassib kbir dwar il-ħin eċċessiv quddiem l-iskrin li jispiċċaw maqtujn minn nies oħra, ir-riski għas-saħħa mentali u tħarbit tal-irqad kaġun tal-ħin twil fuq il-midja soċjali. Hawnhekk huma appellaw sabiex il-ġenituri u l-edukaturi iħeġġu l-itfal sabiex jagħmlu affarijiet li ma jirrikjedux l-użu tat-teknoloġija. Intant din ir-riċerka mistennija li tiġi fi tmiema fl-2025 u se jkun qed titmexxa mill-Fakultà għat-Tisħiħ tas-Soċjetà.